5 tim it-tnedija uffiċjali tal-proġett pilota ta' Living Carer u diġà daħlu l-ewwel 5 applikazzjonijiet. Iżda iktar minn hekk kienu mijiet it-talbiet tal-informazzjoni f'dik li hija xhieda ta' kemm dan is-servizz kien wieħed mistenni minn anzjani u familji tagħhom. Ta' dettalji dwar dan is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana meta kienet qed tieħu sehem fil-programm Sibt il-Punt. Bdejna ukoll anke il-proposti tal-budget. Ewlen fosthom kienet il-proposta tal-Living Carer li ħolqot ħafna interess fil-fatt 50 ġranet pratikament f'5 ġranet diġà kellna il-fuq minn 300 mod ta' kif persuni urew interess bejn applikazzjonijiet, bejn queries, bejn speċi min jitolbok formula u spjegazzjoni. Ġifieri 300 persuna li tavviċina lid-dipartiment biex tikseb din l-informazzjoni fi żmien daqshekk qasir huwa indikattiv li din kienet xi ħaġa mixtieqa. Fil-programm is-Segretarju Parlamentari fisret kif dan is-servizz huwa maħsub biex l-anzjani jgħixu ħajja iktar indipendenti. Għal proġett pilota hemm dedikat €1,000,000 u jikkwalifikaw għalih dawk li kienu fuq il-lista ta' stennija sa 12 Ottubru. Il-persuna irid ikollha wkoll iktar minn 60 sena. Pilota biex isir permanenti. Però biex tagħmel xi ħaġa permanenti, inti tkun taf titgħallem, tkun taf eżatt fejn inti. Ġifieri aħna bħala costings, bħala riċerka u hekk minnija, però on the ground tittara kif se taħdem. Il-Gvern se jagħti lura massimu tal-paga minima u l-carer magħżula trid tkun ikkwalifikata b'ċertifikati rikonoxxuti. Xi ħaġa li tista' toffri sfida, spjegat is-Segretarju Parlamentari Caruana li fissret kif qed jiżdied it-taħriġ għal carers b'korsijiet rikonoxxuti saħansitra mill-università. Iktar minn hekk qed jitħejja abbozz ta' liġi biex dan is-settur ikun regolat aħjar.